Għall-ewwel darba fl-istorja, in-numru ta' persuni fuq l-għajnuna soċjali f'Novembru u Deċembru 2019 niżel taħt is-7,000. In-numru totali ta' persuni li kienu qegħdin jirċievu l-għajnuna soċjali f'Novembru kien ta' 6,986 u dan reġa' niżel għal 6,928 f'Diċembru 2019. F'Diċembru 2019 kien hemm 6,315 persuna fuq l-għajnuna soċjali, inkluż dik imħallsa lill-ommijiet mhux miż-żewġa, waqt li kien hemm 613 persuna oħra jirċievu l-benefiċċju tal-qatt. Dawn il-figuri jirrappreżentaw tnaqqis sostanzjali meta mqabblin ma' dawk ta' Diċembru 2012. Fil-fatt in-numru ta' persuni li rċivew għajnuna soċjali ftit aktar minn 7 snin ilu naqas iżjed bin-nofs. Dan hekk kif Diċembru tal-2012 kien hemm 9,775 persuna li kienu qegħdin jirċievu l-għajnuna soċjali inkluż dik imħallsa lill-ommijiet mhux miż-żewġa, waqt li kien hemm 4,174 persuna oħra li rċivew il-benefiċċju tal-qatt għal total ta' kważi 14,000 persuna. Dawk fuq l-għajnuna soċjali, inkluż dik imħallsa lill-ommijiet mhux miż-żewġa, naqsu b'35%, waqt li dawk li jieħdu l-benefiċċju tal-qatt naqsu b'aktar minn 85%. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li dawn il-figuri jkomplu juru l-progress li sar f'pajjiżna li qed iwassal biex il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi tkompli tittejjeb. Il-Ministru Falzon tenna li dawn ir-riżultati inkoraġġanti ntlaħqu grazzi għal diversi miżuri li daħħal il-Gvern, fosthom tat-tapering, tal-in-work benefit u s-servizz taċ-child care b'xejn li flimkien ma' ekonomija b'saħħitha u surplus li qed immur fil-bwiet tan-nies, xprunaw biex eluf ta' ġenituri u persuni oħra għażlu li jitlu fid-dinja tax-xogħol u jtejbu ħajjithom u ta' dawk li jiddependu minnhom. Irrimarka wkoll li llum il-qatt waqaf l-inqas livelli li qatt ġew irreġistrati u li llum huma biss terz tal-ammont tal-2012 li huma mċaħda materjalment severament. Dan in-numru huwa previst li jkompli jinżel permezz fost oħrajn tal-miżuri tal-budget li bdew jitlu fis-seħħ mill-bidu ta' din is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.